ينزلوا لكم تجلس متورثاتنا تانا ونلقاكم البرامج تانا إلسا النساء يكونون الحفظات الدسمة والصفشية كلنا رتحميس مثل التأملي هفنا من داوك النيس اللي يلتقوا معنا برا ويعدونا لي سعونا يكونوا لست من البرامج البدواليش في الفتحنا في البدو وكل نبدأ ونملوكم حفن المعلومات وفرية اللي يكونوا وديين في الحياة أنا في الحياة والحات في داك اللي التأومية والنهوص اللي هو تظلور اسمه اللي ما دربه li ferm naħseb ħasebuħ interessanti ħafna, għal kemmu serju ħaniħduħ minn angolu kemm xejn differenti mill-li nisimaw normalment, għal ix san id-diskutu li stil taħajatana b-mod partikolari fejn et jitħol

بدو ندسكو تشاها جبين نتنتا من شي شاد دي جما سوما الفاييس من شي شاد دي اندل في الهايلايت ادين نهو بياتي ري انا نقط نسمى و نارا ساينا البوليتكا واحدة في الساعة من بعد مدى يجو شاجة بحال دي هيك تالبي را تو بياتي تكون تفسي اسو في البدو اسكو نف شين البيتشة تشول وش اسو في الفريتا وكم كبيرة كم كبيرة أنك ترى ال الأخبارية الإنترناشيونالي il-headline eħda, il fil-headline tis-sema ġurnalisti li kine mekk kolla. Uke mekk kolla. Pusazzjoni il-baramin, ovvjament, ħajlajtu. Kont nisaqsi kien jekk l-umorizmu jenx, għal dak laħan itkel muktartat fil-program, jekk jenx. Jena naħseb il-li jie, daħkullu li ġali btħossu kaħjar. F'kullu, xo naħseb, anka f-mod speċali, mbni dem jekk tiġri I-imot ma' jkunnu tawħil tafkif. Riħi, kemm ma jenx, it-temp sabiħ. Jina it l-ettijiet t xċejte, naddim minn fej, għax ovjament jen biex n'iġilaw u s-fell, jinkun rrit naddi minn u san pa' u ta' gżegjer, minn minn dik il-bajpass u nara l-gżegjer baħar, z-zejt. Z-zejt, ma' jina jitt pa' xċek, kelli ċans.

Għina ħad għostax dil-ġima it-tifel ġib il-borza bil-skola. U fakrit nifmetaħna konna morru l-ura d-dar bil-blaffari ta' sammartin. Għanna dien zamajni għanna marlin Il-borza ta' San t-għot ħejta, t-tfalom il-kulħat li stess, jek زوجوزي زوجوزي تاعي تل... تقطحت البور زاي وتعمل لنا بوتيت هسه هو مش لنا بس بتشتي كولومنت ما بالهوب ساب كله شي شحلو الجيم الجمعه راي تكون من تقال ملوش قدنا براو الهالوين والهالوين مش شها جمالتي يا مش امريكانا قالوا وسام مارتين والبور زاي انت نسيت ملا مش فيرا انت نسيت لا ما انت نسيت ملا ما انت نسيت ملا بلو وكول ملا لسكولا اسا ينا باش نكملو كول واشتقتنا اسمو معكم وتا

My name is Gwendet, and I'll be your professor today. And I will be talking about the brain. <laughs> Hi. Hello, I'm your veterinarian today. Nope, I'm Dr. Brooklyn. See? Okay, Doctor. Oh, here let me see. Good morning, everyone. I'm your new coach. My name is Maddie. Nice to meet you. Most fantastic day in the office. You'll never believe what happened. We got that new business I wanted. Have you ever seen him fly? Have you seen him what? Fly? No. My cat can fly. Okay. The dog's brain can't think as much as a human's brain because there's no high school for the dog. <laughs> this is Peter. Triceratops. Peter is one years old. The T-Rex Sally is 1002,252 years old. <laughs> Knees up like a unicorn. Higher! Higher! I've been to New York, Transylvania, Pennsylvania. We can think and do lots of stuff with our brain. Now, does anybody know how big? The brain is... Anybody? Do good? Lillu, hoħke moħelu. ħammaħu, taħta tal-dakil diskutajnaq. Aċi t-temma tal-Womens Forum, Can it be anything you want to be? Maħelu da' reazzjoni tal-Uħranju, tal-Footballers, u ekli tal-ra it-tfalli. Insomma, ma qatmu qatmu tard bizzejet u jinek najt qatmu qatmu ħazil li xidar ma naslu. riklam bħal dawn raw ħafna minnum. Dini għa xaħġa, per eżempju, il xaħġa pozitiva tal-network tal soċjali. Mm -hmm. Illi għet jaddu daw l-ħafna messaġi kontinuament, kull jum taħra xie bħal dawn, li għaddu messaġi satilanka l f u eko ħajkonna ċans diskutu għadin il ħaġa Imma vera b kbir gbir u ħelwin. ملا شاجة حلوة انسان مالي ديم نقصو من دون الفيلمات قال انك كمفتزيونيت اللي قال كم يكونو مين في, ال... في البروغرام تانا يكونو فيرا مين ما في لستسهين قال ليش نمنو بالكواليتا ومش بالكوانتيتا كيف نايدو بالمالت واحدة وطايبة واحدة وطايبة دا اسركو بحال دي اللي عندنا ليكم تال شيك مد كلينكس كلينيكس يا كمفتزيون اللي من قتيت الفيسبوك تانا يا دين المستقسية رلاتاتا مع ليزر هير ريموفل وفي الفات فلاح تدان ċaħat minnkom min li kun ġaba tajba aħna sandre konsultazzjoni kifu kol patch test għal bikini Wonder Arm Laser ħame sezzjonijiet għandkom iġi vidi jek tajjeb fil patch test u fil konsulta unba batikolkom ħame sezzjonijiet tal underarm u bikini Laser Hair Removal Nafilli li ħafna nisa jaraw dan il-program u għallura il-kompetizzjonijiet tana forsi kunu edin jers u iktar lejnin nisa man nisa najdilkom il-li

Ali x te xaxħa? Iħi, ma xə nti Ħenerużu għis m eben dragon ta' fara dring Tam il-lom Doppju Axħa ħana tasawt tek Ħenerużi D beer işo għid durja fiti ġiħite jabb nuk colloħ Doppju Mela, famous graus għal mistiden sizin ħjene Ħpeni xorbu a Non-alcoholic wine

Um, make-up ma namruċ, um, ma mbat ovjament ma rieċ noħroċ t-shirt, indaf importanti li u ekġi importanti ħafna. Nati kasik, per eżempju, ċenturini għabbel mażraben na Ettara u jħore, għabbel mux jimġisun kopin għabbel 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 għabbel

Inti dejjem żom li lek nifsek fit minn dejjem kont, minn dejjem kont sportiva, allora. Anka min iżom rħu fitti kun naħseb naqrik tal-vanitus? Aki għalik il-nifsek, fissens, sens mux kustjoni tal-vanit għalbis, naħseb jek tħossok taħjib. Jisek il-ġunata għatinna xieħjar, jek mitlu, jtħossok jisek maħmuċ, jtħossok. Jisek ankin stess, ma xabtiti, jkun jabdak il-ġran tal fejti kolli il-kukiz, stess, jisek ħagġa t-tkun li għom, motivazzjoni

kisru lek ġiġa biex joħdu lek l-isterio. Eżempju, għafna nisa jibqaw jirdu jenni prova, ġivi ma konċek, ta' ġivi taħden fuqa. Flow għal 10 sekundi, 15 sekundi, rrit nejt. Dikek, ma nistax nbiddila, jek nistan biddila x-forsi s-sib xaħġa li t-lift, faħat fittex. Ma l-puntu għal jek ma s-sibix, taċċetta. Ġivi l-istess naħseb pala etta, ovvijament, jikunem ċerta affarijiet li t-liftom, kem fl-sport, kif ukoll koll anki l-attitudni tijak fej iktar għabel kellek iktar għadz ta' ċerta ta' fajti kellek iktar nivjadġa d-dinja iktar xolm. Illum il-ġurnata s-fortuna temet iktar realistiku, iktar li tibda il-ħom tijak taqtaw blamatri, tanki jek ma t dik f'dik, t-iġtidħol għalija. Mun ħafna ħafna fari zbiħu kol tal li jispeċ tana prezza, nkun sissa għadni ma dawn, l-unika ġunata fejna għad dawn il-berdej propja, ma għadik minn duk li sentajt l-etsnin. il il il-lekka fej, mux għaxi fakrun ħafna fari toħra, mela għaddit san oħra, firri, il-familjari, di l-forsi l-axar sena li ħajkun oħdej, il-ħbib. li ma jine, Min sena ħat kum, sena. U l-achievement li U kont, per esempio, għat man diċt fall, bis l-erbajn. Bda jħvin, għat maħi kol. Dik il-ġurnata jistin podġi, unerġa namel autokritik tija jinnifsi. Għalluna na għadda, unerġa nibda minfak nara the positive things, pala ma namel the rest of the year. Dakin għanna nara farid negattiv. Ima, għat xosokx, per esempio, għanna għanna l-erbajn. Ma xosokx iktar, jina jidilu min xosni iktar ċerta tija jinnifsi. Jek għabil, per esempio, kont nistħi najt li għal xaħġa biex

ta' meta konti żgħar il-ġisem iktar diffiċli oh. biex tidher tajja, pereżempju trid titrejn iktar toqgħod iktar attent. Imma fuq ħafna affarijiet oħra kif qed tajt inti għandi tranquillità ġo fija. Li ma kellix qabel, qabel irid inkun kull il irħin kollu. Issa nista' noqgħod bilet ma kellix qabel. Ma dik wkoll. Isma' kif qegħdin nitkellmu fuq tal-erbajnijiet tax sibt xi ħaġa oħra ħraqsa' ma' Interessanti di, imma seba' tips kif wieħed jibqa' b'saħħtu wara l-erbajn. Eżatt. Ara għom ġejjin. Iċċekkja l-pressjoni tad-dem kull sena darba f'sena. Okej? Iċċekkja l-livell. sena. inqas darba. Fadal li ħafna l-erbajn u naħseb niċċekkja kull ġimgħa. Bis-serjetà? Pressjoni.

aqta il-karboidrati daw kelli edin najdu refined sugars u white pasta. Ma aqta hum. Ma aqta hum. Ma aqta hum. Ma aqta Issa, u biex tiċekja jekk inċ iħat overboard jekk għanda kil waste iktar me hips Jow indaqs jekk il waste line tijak jidjiviri. Ija iktar wisa me lips me laqjad gravi għafna. Ma la jina bdeja perfetta. Aċtijaj il-hips dijna għarik ba me laqa. Taj bintijeda. Issa, Irrileksja fuq il-kolesterol, għalix ħafna jajdu l-kolesterol u għazin, għazin, għazin. Ovvjament, jem kolesterol u għan kolesterol, testa ta' id-linti, ma jina għet nsemmi jomkom għalli dak li kun, forsi jitċekja naqraw, tiġbi jitċbet l-attenzjoni. Issi ma interessanti Fast for fitness. If u kull jum ekku possibli, per eżempju, bejn

No junk food, ovvjament, dina ġivir tibda mid-dar, ġivir specialment id-dar titkun junk food free zone. U l-axħar ħaġa u fuq di jissa sanaddikom għal-feature, meditate. Mm. Jajd, l-ekan jekk 5-10 minuti kuljum jwm, l-meditazzjoni man xal fej n-nogħdu nelabora u naħsbu xi ħaġa ta' barra minna, għax kullħat għandu mod kif jista' forsi jirilassa u importanti għax taħse, fil-fat, ħafna nisi medita differenti. Fil-fat, ma kittbu sport, ħafna nisi medita b'mod l-sport. ħafna nisi medita b'mod jgħamlu l-qoddis, ħafna tipi differenti. Importanti kemm nżid li dejjem importanti t-ċekja kull sena dik oħra ħaġa li bdejt mal-erbajnijiet. qabel kien li il-vulnerability mask li minna li jgħal xeħma li għaxad nizaj taqbess ċerta ta' tibda tibza tibda tajt forsi nitċa ħajar nitċekja un un dunajt kem meta tċekja l kollu għalla rizqat taqba ċaħġa taqba ta' fil-wakt ċfir. Inti semmejt erbat li ta' ħajar tċekja kollox darba fis sena anke s-sogġetti li bdejna n-semmu s-fortunatament. ċeħi għanna għanna kunċet u di meta nitkellem ma nistin kweta għanijen, għaxi meta għatna id-dirun din għamil blad test normal li rebol, id-dur jimmal fej, bil ġili ma nibżaw immorru

<mim _ JJonak> u <mim> li kontet tajdu fuq il-fasting, mbatt ta' d Diki ja' interesanti, ħafna xaħna konna mamulin, mod differenti għabel, ovvijament, ħafna ma kellix karotzi, ma il-fridge, il-nista il-bnidem mamul, kellu jiġri wara l animali għabat fil-fasting kienet ċaħġa ta' bil-fors, jekk mandek xikel, ma t il-ħin kollu, u t-għota t-tend bil ta' kem t-kollu ma t Illum il ġurnata ovvjament hemm il-ħela tixtri meta trid tritmur il supermarket dawn huma konċetti li ma kinux ġenetik li ma kinux li vintajni aħna. Ġifi fasting we don't fast għax illum il-ġurnat hemm bżonn għalfejn. Imma qabel ma kienx hemm option. U kienu jkunu fizikament eżatt, eżatt. Atta ħafna ħin ma t-ikolx.

xaġa li jtlin nota fizzar, jt ikunu ħafna l-jenati. U ġilin najt naħseb tanta għaffajti ġumma dwarna. Ġilin narra tfal Għal-jenati, jek, per esempio, għat kellimum, jt taħarsu legu, forsi għasjafu xin tajdu. Jisom, għal dik il-kelma. Araw ftit dan il-filmat, għalix interessanti li sar skola ġewa l-Ingilterra, laqatna ħafna u naħseb il-li sens ħafna għarawħ. These 10 and 11 year olds are focusing on their breathing and learning to let go of any destructive thoughts. Last year, we decided to trial it across three classes in the school. We had such um, success with it, and it had an impact on behaviour, concentration, learning. So, we decided that this year we were going to roll it out to every class, ranging from our nursery children to our year sixes. Um, and they all do half an hour fortnightly. How does it make you feel inside? Happy. My passion is to get this on the national curriculum because I've been working in schools now for over 10 years. We're creatures of habit, and so if we can take up a good habit like this, then we can change the way we behave. And this method aims to teach children how to manage their own behaviour and problems instead of relying on others to do it for them. l-opinjoni jittana sintendi ma' kolla li naqblu, kem nemnu li tfalu ma vera u ti ġiob naturali li jamnu meditation. Ovvjament, nħalli fidejkom biex anka jintom tistimula u ruħkom b'daw klaffariet li nkunu għadin nurukom u l-lu vera għanna program imbullat, għajkon għan għaddu immedietament biex nurukom ftid dwar dak il-li sar kelmu għal min qed għwina u kol ta' kul ġima bil-klim tal-malti bl espressjonijiet tal-malti il-li għanna likom. fl Tlet kelmit maqtu għajn mil-ġnien, mid-dinja mżewqa tal-fjuri. Il-peprina. Fil-11 ta' novembru tiġi ċelebrata Poppy Day. Allura bixxira li nibdew bil-peprina, il popi fjura zaħira ħamra ħamra. Il-kulur taħħa jispikka. Fil-fatna jidu aħmar peprin, ħaxħħġa ħamra ħafna. Dik dik li għamlu l-opju minna ux. Eh, me l-isma di. Ta' finti l-lumme ta' tarbija ta' bat tipki u t-tixer indefsula su Imma dari ma' kellhomx għazaza. Xie omijiet kienu jiddahlu s-subazzajr. Ġili kienu jidbillu fit sokkor jow f Aro, għanzi mux fil-wiski? Inti da ġeja. Bix jikkalmaw ma' u t-tarbija ċili kienu jamlu bħal te fil-missħun bil-kamomilla u bil-klin. Imma kien hemm min biex jisikketi t-tarbija kien juza metodu un fallibli. Kienu jiddubbaw xifti dzerrija tal-peprin. Jalluwa fil-missħun jow fil-ħalib u jitu għal-itrabi. U teċ kem kienu jordu. U xo fjida, ezzakat it-tijom l Mela, bat fil-qat kienu jarawom jidbismu jajdu għara xieħlewet jaraw l-anġli. ونجيحهم احنا مش فول فيه اذا نتكلمو تديش انتي... طب المارتو سبطارية <applause> الفيوري فول سنتكلم فلانتيك كنا حفنا وجيه اللي هات ما كن يكون ياف شستا كينت الكاوزة لن أس ما كن كيف يهلس منو قالو را يراو كيف يعملو بيش يتفو شفتت كل هاد كن يبروفايين للمجوخ mod popolari kif itaffu d-batija tal-marit kien bil-fjuri. Kienu jġibu l-fjuri minn u d statwa jew altar tal-knisja u jimissu ma fejni kollu l il bittama illi jitru għalih l-qaddisin. Issa tal-fej l-fjuri. Mela terġa, jajdu li French tal-arp appart il fjuri kien anke kajam massaġġi massaġi bizzejt tal-Madonna kien juhum t-tazza illi kien ikunem ddim il-Madonna ta' Pinu. U kien anke juza l-bziqti għaw stessu -so kol. Very nice. <laughs> <laughs> warda. Issa ħana kif nistaw u nitkelmu fuq il-fjuri ma semmu il warda Mbat <laughs> inti u tajni għalila <laughs> <a> <laughs> l-kelma warda. warda. <laughs> <laughs> Thank you. <laughs> Jajdu li kiku kellu -um mjazlu reġina tal-fjuri kienet kun il-warda. U bil raġun il-warda spirat min jafken poeti u pitturi u l-warda nasoċja waħafna mal imħabba Imma fil verità mux kull warda tfisser imħabba. Il-tifsira tal-ward i varja skont il-kulur. Kontu ta' fuwa bil-kuluri. Ehe, ma per esempio mux kolla nafum safra f-biberija dik bisna. per esempio il-safra tfisser u saħħa. Il-warda bajda tfisser safa u noċenza għalek ħafna juża wa għazwiċ, il-warda roza fisser grazzi jow li jintiet ta' prezza xieġess sabieħ. L-oranġu tfisser her għaw entuzjazmu. U l-warda l ħamra din kul jafa. il-warda ta' Jum san Valentinu, tint fisser imħabba u passjoni. U kif għetin semmu l-fjuri u l-imħabba, għan ispicċa u poezija helwa ta' Għorġ Borċ, jisima din Fjuri din fjura tistenna li li jili tal-fidda. Din fjura li rriħ għatma jkidda. Din fjura li torqo tutqum fuq fuqħoġri kul jum. Din fjura li trasċax li l-win tal-ħolm li noħolmu fl imkien Ta’ il-malti u fil-poezija. u hal-win u kon. informazzjoni għalikom um, il telespetatori minn riċerka il-li sibna il is ħat s sujġet il-li għanna niddiskutu il-lum. Al-kem ovjemen sa t-issemma il-kelma kanċer ħafna -trat u trattamenti u għan niddiskutu uh, dan. Pero sammur li l ma li xan kasanit fuq l-ambjent u kif n'u affetwat anke forsi minn kimiċi illi ikunu da' moħbija moħbija kultant jo aħna ma xdak sekk konxi taħħom. Għal da' stant, naqraw, l-konfti l-istatistika illi s biex t-iftah il-sujġet. stmat illi kull sena ikunem 34.000 kas ta' mewt minnħabba kanċer, illi aktarx u kawzat minn dieta illi fija ħafna laħan proċessat kif u kol kimiċi oħrajn. Mit-tipip kull sena jkun hemm kol mal-miljon mewta. Kull sena ikun emmu kol 600.000 mewta mill-konsum tal-alkohol. L-Organizzazzjoni Dinija ta' S-Saxha il-ħu dan laħar wissiet il-laħam proċessat bħall-bacon tal-set u perżut jikkawza il-kanċer. Il-ħu izdan li il-laħam kellu kol beneficċi tas-saħħa tal-bnidem u kien sors ta' vitamina importanti. Il-laħam proċessat u, -la u ill l laħam modifikat bil-kimika biex iżomm aktar jew biex timbida l-tomatijaw u għadan il-li aktar xikabbar il-periklu tal-kanċer fil-bnidem anki tessir b-temperaturi bħal barbecue jista jikkawza din il-kimika illi tikkawza l-kanċer fil-bniedem. Permessa dan il-rapport il-laħan proċessat tqiet fil istess livell tal-plutonju. Iżda t-tabib kert strajf mil-ħu wissa li biex inkunu kawteli bi kif niklu. Jieġi virju għalli li jak niklu bitċaħobz bil-bejken xikultant mux sajkun daqsek ħazin il professor Tim Key mil-Cancer mil Research UK, Università ta' Oxford, wissa li damma kienxie fisser li wieħed għandu jiqaf iċ ċanga u l laħam proċessati imma li kunem moderazzjoni fil-konsum tijaw. Ovjament dawn ma ftit mil-punti li san id-diskutu minnaw u ftit Però Pero għabel ma nid-diskutu għom, għan introdduċi għom għal-mistidna il-li għanna. Fu ta' għaxxellu għtijaj għandil professor Vella, insellimlek professur il professura għamil diversi studi fi' Environmental Chemistry u li studi tijaw ġew publikati f'diversi ġurnali internazjonali fostom l-Atmospheric Environment and Environmental Pollution. Prof, s-sana l-ohra, inti għad xoħħaġa f'Malta li għanna World Records ta' kontaminazzjoni ta' perklorite illi kimika li tinsab fil lob ta' nar u li t fil-ħamrija ta' għana. Ġġġara minn dakin wara għara ir rapport? għajna nħar u il-fireworks, <laughs> il il kif kont nistenna, um, il-trap li uh, jiforma meta jinħara il-murtal um, baqa jiġi format, jieġi dak il-ħagġa bajda li toħroġ meta nisma l-bum. U safejna jien il-materjal il il dana il-perklorate, perklorate bħi kunu preċizi, potassium perklorate, għadu available l-manifatturi tal-fireworks, tal tal manki l-ħatiħor, minna ir-xkil. Etnejt minna ir-xkil l-għalix em-xkil biex inti iġġib kimiċi oħrajn li, um, kimi li għandhom funzjoni simili għal dik tal-perklorat, per esempio il-nitrat. Per eżempju, dak li bil malta seħilu il-putassa, illi huwa il-kuġin tal-perklorate, fil-fat huwa chlorate u għed perklorate u l-ħor Il-putassa jew il chlorate u il-nitrat illi nseħu l-om oxidizing agents li għandek bżon biex tamel il-murtal, em limitu fuqom U il-om il-limitati kamilu sir l lob tannar f-Malta. Sabiħna fiħin, iġvira għem il-liġi li t-murlura għafna snin. Meta id-daħal il-perklorat il biex jir-replace wieħed mill mitnej l oħra fċerti tipi ta', ta artikli protekniċi u irrit taw il jinkont wieħed minn dawk li kont jgħed n-imbotta biex dan isir. Iġifiri um, kont favur il-li jn-naħħu in il-putassa, innaħu il klorate minn taħlit mal metalli bħal-aluminium biex taħmel il-bomba, il-mortal tal-bomba, u minn floku namlu l-perklorat u l-aluminium illa lix kont, kont, kont uh, naf u warra izmin naħseb taħna pariru kol illi il-taħlitiet bil-klorat kienu perikoluzi immens għal-min għet jahdem minnar. U f'Malta U f-Malta dejjem kanna jisu l-inkwiet il għedin nitilfu il-nis għal dan il-xol u r-rata il-rekord ta' mwiet f'Malta malta egejni ja mill-lar fil-dinja. F-laħħar 30 sena ta' xol, ta' fireworks, konna għedin nitilfu b-mewt Wieħed We had punt t-nejn persuna, fis sena Naturalment, tfisser fisser il-li snin, fejn ma kienx ikun hemm imwiet u mbagħad snin sì oħra fejn ipattu għalihom u bil-kbir. Jekk tieħu leverage, issib li għandek 1.2 every year u da leverage kien qed jiżdied meta bdejna nerz u law. kien importanti li nidentifikawx kien qed jiġri biex jagħtina dal-riżultat u nwarbuh. Issa apparti partijek, hemm l-element illi skont l-artiklu anke li ktibt inti illi dan qed jispiċċa fil-ħamrija l finalment bat jispicċa fil-ħaxix il-li għet jitkabbar u semmejt partikolarment il-ħas il-li niklu ħafna. Imma mal-ħas nistaw nżidu uħrajnta, nistaw nżidu il-tadam, nistaw nżidu il-rukola, in partikolari il-rukola, nistaw nżidu l-arinċ uħrajnta. Iva, għalix il-materjal li ikun fl-ambjent jibda fl-arja, għaxemmek toħroċ il- il-tahli tal mixela mill-arja tinżel bħala trab fl-art fl-art mill-ilma ta' xita l-ilma iċoli dan il-materjal għax huwa sfortunatament faċilment solubli fl-ilma iġbiri id-dub mal-air jekk għandek pjanti għedin jissaqqaw ħajtellaw minn dana il-materjal tramite il-roots system taħħom u jispicċaġo fjom. بارت يبقى لي اسفل في البيان ال... يتحلت مال مال المثال بيان وان كيف المثال بيان سبنا <applause> سبنا كوازي نفس الكامبيون اللي انا ديزاين اللي في يوم البرك نورات اجي <applause> فري اه لا ضربت تان <applause> يبقى دي دا. يبقى يبقى دي لي شي ضربت تيل اوف ام بات انا شاهد على لي احنا انا ناس تشاوي يي بادي في سايف اوكي ارا ام يي ما يبقى لستس والدي għalix jem proċessi li fossom jem batteri. Jem batteri li jikluħ il-perklorat u jużawħ. Pero, daw il-proċessi anki ta' mikrobioloġiċi, ta' batteri, umma slow. U meta minna l-analizi ta' turbin li bdejna niġbru mill-arja, ġifiri nistennu xar, li matul dak ix-xahar ikollok kontenitur li qed jiġbor it-trapp li jinżel, jiġri trapp il-kors il, il il, mhux il-fin, imma iktar iktar jismu um, mm. iktar kbir. U rajna diversi xur matul is-snin u dan huwa li, li, li dam kważi sejjer xi snin b'kollox. Um, Anki fi xhur l-aktar imbeda mill-festa, pereżempju frar, mm -hmm. um, tibqa' sib fit-trap li nizel mis-sema, mux mit-trap li tiġbor mill-art, mit-trap li nizel mis-sema. Issa tinsawx, it-trap li nizel mis-sema ġej partli minn trap li ġej minn barra. Ġifiri, l rijaħat li ġibu turbin, ġeneralment turbin fini biex nkun etta kolla, mux turbin li huma raffi, turbin fini, imma partli u koll għalix il jerġa għajjem it trap li diġa id-deposit għaf l-art. Mm -hmm. Itella u fl-arja u jirġa jinżel. Dina l-edu l-resuspension ta' trap fl-art. Iġifiri jistajkun il-li -li dak li bdejna n-mizuraw fi frar u dak li bdejna n-mizuraw fi um, u f-marzu kien impart part fl-art u reċa tella minħab barriħ un um bat jirġa jinżel. Meta naturalment jasal april jirġa jibda tiela għal-ġi il-famous Fireworks Festival illi tanti joġobna u jibda jibqa f fġunju, jispara f l Em-direzzu? Em-xie li flok nevita unajdin l-obtanna jista dajit qabel għabel il frottu l-ħaxixa tiġi konsumata mil-bnidem? Mux b-mod pratiku, mux b-mod pratiku. Ijmi, xta' ma' nistaw namlu xie għabli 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 بشي موت <applause> بلايزو <تحضيريزو> هات نحي <applause> أرا هاللي نعمل واجهنا شهاجة أخرى مش اتنيت اللي لامونت اللي في الحشيش سيقتل للشهاد أوكي هاللي من منه اجي فيلي يا كنتي تفتح الرجولامنتي ال... ال... تالونيوني ال... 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 أوروبية <applause> <applause> فوق البركلورات الام ليفل ستابليت اوكي اللي اهنا أينا تحته ذاك الليفل اللي ما نيش حلفل شي kazijiet l-emmulaw, ok, mekk għed tamil analizi ta' ħafna, kampjoni s-sib xie xaħġa għansomma għanom, ma imma il parti l bira u ma taħt. Pero il-kwistjoni il-li l-għallet meta ikollok dawna il-livelli stabiliti, miċjenza u ma stabiliti skont l ar xjentifiku il-lum. U nistanajt il-li għal-perklorat l-Unjoni Ewropeja edha terġi taħsiba għalix mu miex konvinti illi dak il-level li għandhom u għal-level sejf. Nistanajtu kol illi li fl-Istat Uniti li titkellem fuq il-perklorat hija xi li ma tagħmilx jekk inti tħobb il-pajjiżek. Mm. Et inkun ta' mux, vera, dar etnejt, ma jekkinem kimika wahda li kawzat furur kbir meta titkellem fuq a joħorġu l-kanuni kollha jisparaw kontra tiegħek. E, e, l-perklorat. U hemm raġuni għaliex il-perklorat fl-Amerika ma jintużax biss biex jagħmlu l-fireworks. Ekkon zerju, zerju, dokkon Assolutament, li jintuża primarjament biex jisparaw il-rockets u l-armamenti. Iġifiri, oh, okay. ija hija ma s-sigurta u ma l-militar. U ma ta' t-miss s-sigurta ta' l-militar, fl-Istat Uniti ma t-itkellimx. Okay? issa. Uh, that said, parti mill-istati amerikani, um, in partikolari il-Massachusetts, um, stabbili livell ta' perklorat fil-ilma illi wabbax immens. Iġviri l-ammont ta' perklorat illi tista' tittiju safely mill-ingestjoni tal-ilma u wabbax ħafna. Għalla volja l-kumplament tal-pajis għandhom livell ola. Oh. Ma daw ġo jitmejlu okay. għallu le għana l-nistana nipreferu niprefegġu għom b'dan l-level. Ġifiri, dituri u koll il-li l-ħar kelma dwar dan il-materjal għada għalix. U Li li għalix inkwetani, daħmux għax jgħamil kankru, ma nafux li il kankru, probabilment li ma jgħamilx kancer. Okay. Però Pero li nafu zgur, bħala ġifiri fatt ċentifiku um, uh -huh. mediku, il-li jgħem konnessjoni bejn il-perklorat u l-attività ta' tiroide. Eżatt, mm, eżatt. Issa, dan il-pajis kombinazzjoni għandu l-ola rata ta' problemi ta' tiroide, speċjalment fin-nisa, mm -hmm. fl-Europa. Kombinazzjoni fil-sajf, fil-sajf, l-attività ta' tiroide f-Malta, ton os quasi għal-kulħat. Tant li smajt l axxar li fil isptar il level taħħom li isuħ bħala normali, għal periodu ta' sajf il-level normali ikun iktar bax minn dak li jistennoħ li jkun fi xitwa. U tibda tgħid imma allura possibbli m'hemmx. It-tiroide meta kienet tkun attiva ħafna, il-tobba kienu jagħtu injazzjoni -in ta' perkloret biex baxxuwa, Iġifiri, anki użu medicinali, għandu da. Għalli għalli ġdina tajja u grazzi ħafna ta' din informazzjoni, għalli ġnistaw fil-fat anke nkomplu n-diskutu fuq li tip ta' informazzjoni, ma l-anta dan il programm kien propju illi minn dak illi ħanisimaw il-lum, wieħed jishtar sew. Jena lidza situazzjoni tija u situazzjoni ta' kifet jiex, il-familjari tija u kem pazienti il forsi kem umma morda li u li jay min shimkin. It jay min shimkin. li l-mard ġej minx Il-tajro ġej minx ovjament, mux fattur wiħe, dejme kunem ħafna fatturi li kontribuixu għal xaħġa. Nishtiq li uh, niftud il-diskussjoni fil ma Dr. Ann Lech. Welcome and thank you for being with us. <laughs> thank you very much. Um, we're going to turn the focus a little bit on you because uh, we were talking about environmental chemistry and I know that you're very much aware of what exists in the air and uh, not only for, for this particular substance that professor was talking about but other substances that you as an oncologist and as a cancer specialist you accept in a way and understand that it exists in our food as well it's part of the thing that is causing the cancer but first of all before we get there i'd like uh, to <coughs> ask you your focus, particularly, is tumor immu immunology, and I would like you to explain what you do, the work that you do, with the studies that you're doing. Yes, thank you for asking this question. Um, we know since a long time that the immune system is interacting quite heavily with tumor cells. First of all, it can induce tumors by inflammation, so chronic infections can induce tumor growth, but if, if a tumor cells is growing in the body at the beginning the immune system should be able to control it to eliminate it but then by this interaction taking place longer the tumor usually evades the control of the immune system so um, mechanisms are established with, which limit the control of the immune system, and there are other cells which again limit the interaction and control of the immune system, and that is how tumors grow. So um, they kind of avoid immune destruction. And um, uh -huh. since a long time, I think it was the beginning. Uh, 1800 something people try to stimulate the immune system to control cancer. Mm -hmm. um, there were quite successful attempts to do that, but usually it was limited to uh, very few cases, and um, often it kind of uh, had a dead end because the tumor again established a mechanism to avoid the control of the immune system. But since a few years. Um, there had been a lot of progress in this field because uh, we now better understand how to kind of uh, get rid of the uh, tricky mechanisms of the tumors. And um, one of these mechanisms which um, had attracted much attention is uh, that we are able to kind of unleash the break of the immune system so that again these mechanisms of the tumor to avoid immune control can take place and um, these are antibodies these are small molecules you get as an infusion and they block this break so the immune system is again able to control the tumor cells. so you do this within a clinical environment and test because you do clinical trials, right? Right, and so the beginning usually of such new drugs in oncology is a clinical trial because you have to show that it's effective and usually you should do that in an effective, uh, in a controlled fashion. So um, you either test a new drug alone and observe these patients receiving it quite carefully or in a further state you do it in a randomized fashion. So you, you take the usual therapy, which is approved and kind of tested, again, a new one, or a combination of the established one and a new drug added on that. And that is usually done in clinical trials. Uh, patients agree to take place in, uh, to take part in these trials, and then um, they usually receive the usual care in the oncology clinic, for example. So okay. in our clinic, let's say, between 15 and 20 percent of the patients uh, are treated in the setting of clinical trials. So, by um, that, we try to all the time improve. Cancer care mm -hmm. and um, try to test new drugs. But this is all medical, am I right? It's, it's all medical, it's not natural treatments, it's all medical what we're talking about. Uh -huh. oh, a clinical about trial only. can also be a, a surgical procedure that you mm -hmm. do a new test and they say, okay, we do it uh, not in a laparoscopic fashion, for example. Also, that could be tested in a clinical trial or if you have some additional care for patients and see if they really benefit. So, there's a huge variety of um, things you can test in a clinical trial. Uh, it's not limited to medical. And now we've been talking about um, smoking, about polluted air, and everything. You work with patients, and sometimes um, we often hear that smoking and alcohol um, are the main causes of cancer. But sometimes we even hear about patients who say, um, My father didn't ever smoke, he, he never drank. Um, so, why did Hafkan have cancer? Are there any reasons, maybe stress can Can you tell us about it? I think causes for cancer. we know that it's a combination of several facts. So first, it's our genes. Okay. It's definitely also our environment, mm -hmm. and um, it also might be lifestyle habits like you're talking about smoking, mm -hmm. about uh, alcohol, about obesity, things like that. But definitely, I would say. 4 in 10 cancers are related to lifestyle habits. the others are um, related to changes in the dna. so that is the machinery in the tumor cells which tells them what to do. every cell in the body has this dna and uh, by that it's a program for what the task of the cell is. and the dna is quite, so it could be damaged by several effects, like environmental effects, mm -hmm. like red, Radiation, things like that, so, and also age by um, if we get older and the cells and the DNA <coughs> is getting older, there are more damages occurring, and it could happen that it's just in a in persons who have a very healthy lifestyle, nevertheless um, they get cancer, probably they are in a bad environmental setting, or they kind of have other things which mm -hmm. might be related to that, but so yeah, most of our causes. patients they they are not kind of responsible for, for mm -hmm. getting that cancer. Okay. Right. Get some... i would like to uh, talk more when we come back from the break about as well not only the treatments that exist and what we hear but also about like can one avoid it? Can, is it true that if one eats the right food, exercises and things like <clears throat> that like and can does not you grow old? Doesn't grow does, like no, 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 does not grow old. <laughs> yeah. Yeah. Because age, I think, is a major cause uh -huh. of cancer. Yes. Ah, and okay. it's only four out of ten, she was saying, <clears throat> that it's based on what's happening around us. So the rest is genes and DNA. So. Yeah, but it, I mean, it's, it's not that you say, okay, anyway, uh -huh. I, I don't do it uh, because mm -hmm. then there are also healthy people getting cancer. I would say by that we can already. Uh, do a lot of prevention and prevention is definitely the best treatment for cancer mm -hmm. so uh, those who stay healthy and don't get it uh, are the best to treat yeah. It's true and yeah, you might actually yeah. avoid it if you stay healthy yeah. Ok, let's discuss this and also about the treatments and some more questions that may arise from the panel liqqaw maħna ħan il-taqqaw minna uftit minuti oħra, segw dawn il-iftit momenti ta' riklami tada nittandija minnħedġukom biex minn ikun jishti jaddi xie kummenti jew jamel xie mistuqsijiet tużaw il-Facebook page tana Awim. Għedin n-diskutu ma zewċ mistidna illi li għanna unek il-lum l-Prof Zvella u l-Dr. Ann Lecċ fil-fat b'dejna b'mod interessanti qed provawna mal-għamaw iż zewċ informazzjonijiet illi li għet jaddunna b'xie mot jewħor biex nkunu għahna għar marfa aħjar u niħdu deċizjoni jitnaqra aħjar fil-ħajja tagħna u niċtiq li niftaħ maqom le għennet għalix meta nisim għartik li bħal tal-ħu ovjament di tal proċessat proċessa minn min lewe laħna najdu me l allura x'ħan għamlu So I would like to ask and open the discussion and you tell me your personal views as well with the information that you already know in your respective professions As well as when other information like the "who" article of the processed food comes out, what decisions do you take? Or would you have already taken those decisions before, because you would have known that they were bad? Let me start from Dr. Anne. You were a mother of two boys. I know you are very conscious about what to feed them, for example, the environment you live in. So it's nice for you to share with us mm -hmm. and how difficult it, it must be. Or if it is difficult, or if you can make it practical, <laughs> <laughs> yeah, yeah. Okay. or if you've always so, been like this—too many questions. Too many questions. <laughs> too many questions yeah. Let's probably start with the children. I think they are more like copycats. Yeah. So mm -hmm. uh, you have to be a good role model for them to uh, kind of show them what healthy lifestyle might be. But uh, this is—I think—it has to come around with a lot of. Uh, fun and entertaining, put some humor on it and uh, allow exceptions, i would say. Yeah. but um, okay. generally, I, I really try to um, look at what we eat and where this come from and that we try to have a high uh, percentage of fruits and vegetables. and we really rarely eat meat, so let's but say for twice a, a week. In for vegetables. Example. let's say vegetables and with the information that mm -hmm. we hear nowadays and pesticides and things like that i mean are you not aware as well what and where you're sourcing the vegetables from yeah i, I mean we are not that long in malta since two years something like that so that was uh, it's uh, still a challenge for us um, to get proper vegetables and uh, fruit i think the situation is a little better but um, you have to look carefully and uh, i mean a lot of supermarkets have organic sections now, but uh, you really need some insights mm -hmm. here I think to to pick out the right farmers mm -hmm. and uh, see where the so things come from if they come from Sicily or is it local or whatever so okay. this does really affect you because when we were preparing for the program, what I was saying is that i'm very careful of what i eat for example when it comes to processed foods but then again if i'm having a fruit or if i'm having a vegetable i just wash it and eat it sometimes i even forget to wash it and i eat it straight away mm -hmm. because then at the end of the day i say what about i'm very careful of washing the vegetables and washing the fruits and then i'm out in the street and there's pollution so what do i do now i lock myself indoors so you can be cautious but with a limit i would say definitely i mean here walking by the sea you have the feeling that it's really healthy but uh, just next to you is a street with a lot of cars yeah? exactly so, so what should you do so i think you have to always find a compromise and uh, uh, try to escape this polluted areas as often as you can but uh, mm -hmm. okay mm -hmm. it's not always possible what no. about you profs and chandru <laughs> <laughs> what decisions do you take when you hear news how <coughs> do you apply them to your lifestyles Listen, Claire, um, um, this news that WHO um, came out with some days ago uh, is not really that novel. I mean, we have known about we, yes, the, the problems of um, uh, nitrites and nitrates and um, other materials like PAHs and, and all sorts of fancy chemical names. Being present in the, in the food stuffs that we eat, especially the um, uh, preserved meats, um, for many years. Uh, OK, it was nice to have the figure of the uh, in increase in risk when you take, when you expose yourself to certain um, uh, amounts of these foods. But I mean that these foods were, had their issues, was well known. Did it stop me personally from eating my hams and my bacon, <laughs> <laughs> and, my um, barbecue, <laughs> and my barbecues? Well, n no, it did not stop me. But then, uh, especially barbecued food, <laughs> I would argue, needs to be taken in moderation, because every time that the food turns black, the color black, on barbecue, but also on toast, so it needn't be barbecue. Um, anything that is black is ominous from the point of view of the presence of materials like these polyaromatic hydrocarbons, among others, that are found in soot, also in soot, mm -hmm. and in foods when they go black or covered with um, uh, soot deposits ah. that give them the black color. The tastiest. So, so, so <laughs> it is not, I think, a good idea, and I don't uh -huh. eat um, um, barbecued foods too often. Mm -hmm. um, do I take toast often? Well, only be, no. The answer is no, but only because my lifestyle is a bit um, complicated, and so I don't enjoy. I don't have the time to enjoy the relaxed uh, breakfast of the morning. Um, had I to do that, I would be careful not to uh, overheat and and burn the toast. So if it okay. becomes black, I throw it out. But then again, should I eat bread or anything that is baked and contains flour? Mm. Um, Croissants, for example, so nice, and yet they contain acrylamide, which we know to be carcinogenic as well. So, do we go off that too? I think it's silly, frankly, to um, try to stay away and, and um, fear anything and everything that might contain chemicals that are um, uh, capable of exerting some negative impact. Because the, the, the food has other chemicals. I mean, take vegetables. I will not eat vegetables if they contain pesticides and most do. Mm -hmm. Organic mm -hmm. uh, vegetables perhaps don't. Um um I need to be convinced uh, especially mm -hmm. be, well for other reasons but um uh, yes so there may be there may be um pesticides in vegetables but in vegetables there are also other materials other chemicals that we don't call chemicals because the the um layman's definition of a chemical is that which is harmful which is stupid with respect to mm -hmm. to the lame person everything is chemical including us mm -hmm. you know we're all chemicals in motion chemicals communicating so this distinction between the harmful chemicals and the rest of things needs needs to stop the good chemicals in vegetables override and and outweigh the bad influences of the uh, nasty chemicals and this is not me talking it's also um, okay. uh, medical okay. science i'd like saying. to introduce exercise into all this um first of all shandro uh, give us your opinion on what you've been hearing so far and how it applies to your life okay i'd like to tackle this i mean even doing sport you observe nature you observe lots of things so i'm going to tackle it from two different perspectives first of all I'm just going to summarize your question and what we're talking about When when you're running and you're looking at the sea and you're thinking like many times it's healthy, you often question could there have been a spill in the sea and the fish I'm eating is contaminated. You look at programs where you know there's important fruits and there's abroad there's a very bad contamination with soil. They put chemicals mm -hmm. to hide chemicals, they burn things. If it's important, are they being tested? Um fruits, I mean meats. So Started to question all these things when I'm jogging. There's all these electricity poles next to me. Could it be that the electricity and you actually hear them doing tss, mm -hmm, could it be okay. that it's affecting me? But I'd like to tackle this not from that point of view because um, sport is good to keep healthy, to try and avoid as much as you can if you keep away from cigarettes, from alcohol, from and you eat healthy. But then there's all these questions. I'd like to tackle um, cancer also from another perspective. One thing that I think is not spoken about enough is the. Is the Mental preparation for it. It's all good that you have teams that are trying to eliminate it and trying to cure it once you have it. There are teams seeing where it's coming from and maybe we can stop it. But then when you find out you have it, psychologically, um, there isn't enough training for people to accept we're all going to die. You're going to die, you're going to die, we're all going <laughs> to die. So if I know I have cancer, how do I prepare myself to accept that and to live the next days of my life? years of my life with my family, people I love around me, I'm in a healthy environment, in a positive environment and loving. Because many times there are people that are telling you we're trying to cure it. But every day till that hoping, what do you do? What do you mm -hmm. do while you're hoping? Yes. You're that's just that's you're that's just destroying it. yourself mentally. So I think that there needs to be also during while other people are doing a very important job, there should be more focus on people learning how to live on a day-to-day -day basis mm -hmm. and with the... deal with something that is way beyond controllable because not someone telling you have a cold this someone telling you well you're probably going to die within the next few months mm -hmm. and mm -hmm. that's it so what i give up my life why don't i just mm -hmm. die today and it's a and big cycle it, it's dramatic and you, you need people well? who know who are trained who know how to not only sports people sport could be one method but there's nlp practitioners there's psychologists mm -hmm. there's lots of people who can actually make you feel and live with dignity your last few years of your life and brave and mm -hmm. learn how to accept if we're all going to die so at least Learn how to live until you die. Yes. But many times. I, I, I like what he brought on the table. Unfortunately, and... we don't have a lot of time, but we'd like to conclude with your opinion on what he said and also what you see the future of, of all this is in terms of treatment, in terms of prevention. I think you you brought up a very important point and that is probably all summarized by supportive care and we put much more effort now on on the increase of supportive care in parallel to the Really, cancer-specific uh, therapy. So, and that is a really complementary. So, that is not only medical but also social, psychological, and things like that. And exercise might be an uh, important tool you ha can use and uh, get a lot of resources by that. And I think it's more and more going to personalized medicine. Really, so we look how the tumor is looking in the single patient, but also uh, what is the uh, what are the goals of this person you have in front of you and you have to talk to them you, we have to come to a situation where we can say we have a shared decision making yeah? so participation is also important we take the patients into the treatment team and ask what they want what the families around them so i think uh, this is all coming to a package where we are only as physicians only one part of it i wanted to ask yes. in fact has it been studied if someone who's mentally um, more accepting, more positive, if it, if it actually helps people prolong a life. If it, if it, I've seen people who We didn't, want to, do, to didn't want to do chemo, it, they're it. like, you know what, I'm just going to accept my fate. And they actually lived longer than some of the people that were doing chemo, whereas they were saying, you're going to die in a month if you don't do it. And pro I started questioning, is it attitude? I don't know if there are tests, it's just... If it's Questions. <laughs> if it's, if, but I feel that the mind Has a lot to do with this whole thing. It's the body and the mind go really like in sync, in my opinion. I yeah. don't. <laughs> I think you're right. In fact, can I suggest that there are a lot more things that we do not understand about nature and th this uh, act of dying and how you get, um, uh, you know, how you are comfortable with it, if it is at all possible, or, or whether the, the mind can actually self-cure the person. so much that we still do not understand about even the simpler things of nature let alone these more complicated ones that probably the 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 safe honest answer is we don't know yeah. uh, and if um, science um, had to understand everything uh, about everything ooh that would be a black day indeed so um, let's let's be happy in the knowledge that there is a lot of knowledge yet to be gained <laughs> thank you so very much you. for being here Obviously, the time is is does not justify anything of what we would like to find out, know each on a personal level with our own backgrounds. But I hope that it it's enough to stimulate people to do their own questions, to put forward their own thoughts about this. Because, like you said, um, we are moving towards a more personalised care, even when it comes to cancer. And I think that. The people, and, and this is one thing that I feel maybe at least I would be equipped with if I had to mm -hmm. have cancer is information. Information. So I gather as much information as I can.

<laughs> we know that you're very um, observant of your moderation. Thank you so Props. Inti l-oppost, <laughs> għantuk <Okay>. ġurnata l-Living Well Health Club, tom, tilab tennis jek trit, tamel xie tiptizer, ċi t-sjoni. Għandek bizzi xedju, Għandeg bżon ġurnata t-rileksja. Murhul xaħat miak u nawgurawlek, ovvjament, il-ħafna saħħa u ħafna iktar ricerka importanti li qed tagħmel flimkien mat-tim tiegħek għal l-Università ta' Malta. Grazzi ħafna, prof. Grazzi kom. X'għandu intibqa' naqra magħna. Thank you. Bqgħu hemm il-taqmu Tina għat mwana l-ħar minuti Izabel Whitmore, mittin sen mule kif għamlu kalendarju fl mikim ma Cancer Survivors zohra ħataraw għara ritratti minnu għahna għaddejjin Izabel, s naf li konti t l-ħin kollu smajtna id diskutu naf li jinti ovjement Cancer Survivor uħafna ħafna fun kolla li x-sarajnik f-tit muxħazin diġa fuq television wasaltu biex tal dal-kalendarju ċinu il-lan ta'kom? l-idea? Il il Mux ta' na ta' uh, attualment. Jina um, kan ser ta 28 years, kelli 23 years. Um, L-diskutejtu msissa um, uwa kollu li ġara izolili. Um, ma kellix lifestyle lifestyle um, ta' tipip, ma konx nishrop. Um, kont passive smoker iva, xpej kon, um, naħdem, kont receptionist, u kont roundabout. Mm -hmm. Allura kien kelli naqra pollution veru. Jien tiegħi kien Hodgkins huwa l-immune system. Okay. Mm -hmm. Issa, peress li kelli ma kenniex edukazzjoni u awareness, jien meta kelli l-ewwel sintomu ta' 23 lamp at the side of the neck hawnhekk, ma kontx naf mm -hmm. mm -hmm. u ħallejta. Għad tuħeda ġiet u ħeda tmur, fekk Meta tibda diħla l-marda l-ġewwa il-Hodgkins miħiex a-Silent Killer, għansi huwa kanser aggressiv, meta bdejt non osmil il manikolx, tħossok tritt mut speċi ta' umbaħ, tada kont muġu mortan it-tabib. Għajt mis xier xerba darbit, sakem wiħed tabib għalli għada tit-titħol l-esplara l biopsi Mukonċi nafxini Hodgkins.

kienem ħabiba tal-Lady Circle mal-mami għarti minna, kienet għada kif mieta xur qabel bl-istess marda tijaj. U jinkon mort nara buffo hospital, mur rajdi li kelli nadda min l-istess esperienza. Mux tal li kelli tħat id dak izmin, ma baqad, mi għak s-nin kolla, xissa, għadim t'i l-ak xur għaddeja b'dil bieċa dal li ġera, il kollu, u fitt. Um, ma rix nitkellem fuq cancer. No, kienet tweġġani. L-esperienza kienet kera ħafna. Ma mm. um, nara films. Uh -huh. Ma rix pazienti tal kanser U dak izmin il kelma cancer kienet tabu

kemm huma ġenerużi jagħtu donazzjonijiet. U ma m'għandhom xi ħaġa f'idejhom għal xi xtaw, orret, m'intix qed tagħdu donazzjoni xi ħaġa, qatt min jafna hekk nagħmel xi ħaġa jiena. U hekk ġitni epifini, ġitni idejat, perslina ex model u fotografer, li nagħmel kalendarju. U l-kalendarju jkun cancer survivors. Ġifin dawk ir-ritrati tan-nies li jkun qegħdin naraw. Huma kollha cancer survivors. Survivors għaddew il-ħames snin għax wara ħames għajdu li għad Ok, jistarġi uħroġ l-ok, mħemġ garanzija. Għan l-flus? Ok. Yes, yes. Il-kalendarju li għannan fidej, minn fejn Il-net proceeds ħajn um, morru, 80% għal morta community chest fund għal-specialized mm -hmm. chemotherapy, fejn jintaf 500,000 a-month għal-chemotherapy. Um, 20% għal-Europa donna breast cancer support and care. Yes.

Please, nisana me l-appell, l-naħa ta' South, please. Marsa ċlok, birze buġa, mil-gudja, l-abba. Bix ikunem mawċċċ, please. Aċċina t-immu, jina, un-qassam fil-ħwinet, t-nitħol fil-ħwinet, un-qassam. Emmi, latitud, nisana għandru. Jekkem xie għu t-letz li jieċċħu jikollu maħkabix jatu? Please, it's 5 euro,

Għaxħol kollu li jettamela ħna, bħallar ingrazjament, ma naħseb f'qal pan kaħfna xoħli jettamela inti għandek free head and back message, grazzi għal febbju luks, daw sej morru għalija. Grazzi u għal xandru, grazzi li l-ek xandru <laughs> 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 li kontmanallum, li t-sammal li maħadni l-ek xmuħħob, kemnajdu. Imma inti b'l-idem b'l-interessan rruħek ħafna. Jint lapturitratti l-xandru, għala li qalbi biex tani u jeta, xillu ma juhu